Wara ir-riżultat diżastruż li l-Midja Nazzjonalista rċevit fl-aħħar stħarriġ li ppubblikat l-Awtorità tax-Xandir, Pier Portelli jinsab taħt pressjoni kbira. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif wara dan l-istħarriġ għall-iskeda ta' Ottubru, il-kap eżekuttiv tal-Midja Nazzjonalista jinsab fil-mira tal-kritiċi ta' Adrian Delija fil-Partit Nazzjonalista. F'dan l-istħarriġ f'perjodu fejn l-istazzjonijiet suppost juru l-aktar saħħa tagħhom, l-istazzjonijiet kemm fuq it-televiżjoni u r-radju tal-Partit Nazzjonalista komplow jaqtaw lura meta mqabbla mal-istazzjonijiet ta' One. Qabel l-iskeda ta' Ottubru, lit il-leminija ta' Adrian Delija, Pier Portelli, daħal f'kontroversi kbar biex jaqdi lilu nnifsu u nies oħra li jafqu għall-iskedi l-ġodda ta' Net Television. Tant kien kbir il-konflitt ta' interess li Portelli kien kostrett imur fuq ir-radju tiegħu u jiddefendi lilu nnifsu mill-akkużi ta' partitarji nazzjonalisti ġenwini. Wara dan l-istħarriġ, Pier Portelli li jitħallas sow fil-waqt li l-ġurnalisti tan-net kellhom joqogħdu jikkuntentaw b'eluf ta' euro inqas, ħareġ jattakka l-istħarriġ. Fil-waqt li bosta qalu li tal-flus li qed jitħallas Portelli ma jiswix Karlin għax ġab riżultat diżastruż, u ħareġ imaqdar il-metodu kif sar l-istħarriġ, anke jekk il-metodu ta' kif isir l-istħarriġ ma nbidilx minn ta' snin oħra. Fost dawk li tkellmu pubblikament kien hemm l-awtur ta' drama Santa Monica Frederick Zammit. Pier Portelli għala il-Santa Monica l-barra biex minfloka daħħal fattigi li hija produzzjoni tal-kumpanija ta' martu u tiegħu. Hawnhekk l-awtur ta' Santa Monica kritika bl-aħrax lil Portelli li daħħal id-drama tiegħu li mbagħad lanqas inġabret mill-istħarriġ u wisq aktar ma laħqitx l-udjenzi li kienet iġġib Santa Monica. Portelli spiċċa anki kritikat fuq ir-riżultati li kiseb l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li fakruh fil-famuż poster ta' kelb li spiċċa waqa' għaż-żuffiet fuq il-mezzi soċjali, bosta nies li jafu sew il-kurituri tad-Dar Ċentrali qalu li ma kien hemm xejn imħejji bis-serjetà anke jekk biddel l-isem tar-radju u minn Radio 101 ġabu Net FM. Fuq kollox il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif l-istamperija Pier Portelli dak li l-kap Adrian Delija jaħlef bih spiċċa problema kbira l-istess kap. Dan għaliex f'kull okkażjoni Portelli timbarazza l-kap bħalma għamel f'battibekki jaħarqu fuq il-mezzi soċjali bejnu u Niki Vella de Fremo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.